L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Proverbji. L-erf bena d-dar tiegħu, waqqaf is-seba' kolonni tagħha. Qatel il-bejjem imsemna, ħejja l-inbit u l-mejda tiegħu. U bat il-qaddejja ixandru l-istedina minn fuq l-imkejjen għolja tal-belt. Minu ċkejken ħajjiġi għandi. U lil minu bla moħħ jgħidlu ejjew kulu l-ħobs tiegħi u jxorbu l-inbit li ħejjejt għalikom. Warbu l-bluwat tagħkom u tgħixu u timxu l-qudiem fil-għaqal. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbierek il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżgħu mill-mulej għad-disin tiegħu. Xejn ma jonqsu min jibża minnu. Is-setana jiftaqru u jbatu l-ġuħ. Min ifittex lill-mulej xejn ma jkun jonqsu. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ejjew wuliedi, isimgħu lili. Jiena l-biża' tal-mulej nallimkom. Minu l-bniedem li jħobb il-ħajja u jixtieq jara omru kollu risq. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħares il-sienek mill-ħażen u xoftejk minn kliem il-qerq. Dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb, fittax is-sliem u imxi warajh. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, qisu sewwa kif iġġibu ruħkom, mhux bħal nies bla den, iżda bħal nies qorrief li jożżu żmien għaliex ħżiena huma l-jiem. Għalhekk tkunux bla għaqal, imma fittxu x'inhi r-rieda tal-mulej. U tiskrux bl-inbit li fih hemm ħajja bla l-ġiem, iżda imtlew bl-Ispirtu. Kantaw flimkien salmi, innijiet u għana spiritwali. Kantaw u għannu minn qalbkom lill-mulej. Roddu dejjem ħajr għal kollox lill-Alla u l-Missier f'isem Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej. Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: Jiena hu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Fuq hekk il-lut tlewmu bejniethom u bdew jgħidu kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh. Ġesu mela qalilhom: tassew ngħidilkom jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew ikel u demmi u tassew xorb. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma batni l-Missier li hu ħaj u jiena ngħix b'missieri, hekk ukoll min jiekol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobs li nieżel mis-sema, mhuwiex dak li kielu missierijietkom u mietu. Min jiekol dan il-ħobs jgħix għal dejjem.
Il-kalma tal-mulej